L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija qal li Manuel Delija huwa giddieb meta dan kiteb dwar l-ex kap tal-Oppożizzjoni u l-inkjesta pubblika brabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. B'reazzjoni għall-artiklu ta' Manuel Delija li mhux l-ewwel darba li kiteb kontra Adrian Delija u ħadem biex dan tal-aħħar ma jibqax kap nazzjonalista, Adrian Delija qal li dak li kiteb Manuel Delija huwa gidba assoluta. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, Adrian Delija għalaq bil-kelma giddieb li Manuel Delija. Manuel Delija u tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil ta' spiss allegaw li Adrian Delija ħa jew ġie offrut flus manti suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizja Jorgen Fenek biex tiġi minata l-kampanja elettorali ta' David Casa fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Wara li spiċċa minn kap ta' Manuel Delija ta' spiss samlu l-pressjoni biex Adrian Delija sansitra jitneħħa minn deputat parlamentari fisem il-Partit Nazzjonalista. Manuel Delija kiteb ukoll kemm il-darba dwar il-ħtieġa li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech ma jħallix lil Adrian Delija jkun kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dawn il-manuvri bdew jimmuntawhom ukoll ta' Beppe Fenakadami li jaraw lil Adrian Delija bħala teddida peress li jrid joħroġ fuq it-tmien distrett, id-distrett meqjus minn ta' Fenakadami bħala dak id-distrett li ma jmissulhom ħadd. Manuel Delija u tar-Repubblika ħadu rwol iżjed ċentrali u voċiforu fil-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech li tpoġġa kap minn dawn l-istess nies. Sa din il-ġimgħa stess tar-Repubblika ltaqgħu fid-dar ċentrali ma' Bernard Grech biex jiddiskutu strateġija politika tant li preżenti għall-laqgħa kien hemm lit il-leminija ta' Grech, Ray Bezzina u Chris Perugin. Apparti minn hekk il-ġimgħa filgħodu waqt diskussjoni parlamentari dwar ir-rapport tal-inkjesta pubblika, apparti il-kap Bernard Grech tħallu jitkellmu biss id-deputati tal-Blue Heroes u li huma viċin l-Aqda Repubblika fosthom Karol Akolina u Jason Azzopardi. Lanqas iż-żewġ viċi kapijiet David Aġus u Robert Arrigo ma nataw minuta mill-ħin parlamentari. Intant fl-aħħar jiem Bernard Grech ħeġġeġ lin-nies biex jattendu għal protesti u għal dak li organizzaw tar-Repubblika u Manuel Delija, l-istess persuna li Adrian Delija illum deputat ta' Grech qed jgħajru giddieb.